Grazzi għat is-seguna dawr programmi speċjali mal-kantanti u s-sajmis lil-Melkin Pizani. Nħan iskopru affarijiet dwaru u fuq il-ħajja personali tiegħu. Melkim, ilek arus għal-madwar 7 snin. 7 snin u nof, tajjeb. Issa, meta tkellimna ma tfajla tijak, għaltinna li għed t-istenna proponiment. Għed taħseb fiħda l-proponiment. Dis-sena suppost ħanamlu il-movin fl-imkien, ġifiri, fiċur li ġeji. Ġem l-ewel pass. Mela. Ux. Ekku, pass. Ismani, nista nissuġġeri l-ek tamilla ċaħġa fil-Multirovision, u? Idea tajba. Kien hemm barra fil-Eurovision se proponimenti. Ara, għajdin naħna b'xi mod insibu xi ħaġa. Ta' tiftiem magħkom mela. Ħankunu nafu żgur. It-tfulija tiegħek kien naf li tkanta ħafna snin. Fil-verità minn ta' 10 snin bdejt nitgħallem il-vuċi, nsellem lil-ħelem ikallef minn hawnhekk li bdejt għandha. Mbagħad komplejt nitgħallem għand għalliem oħra barranin ukoll. Finalment, ġviri, zmin għadda u bdejt nallem jien ukoll, ġviri, n-15 sena nallem, n-15 sena tista' tgħid fil-mużika, essaċ publikament, ġviri, li fl-avvenimenti u f'dawn l-affarijiet, ġviri, jgħaddi żmien. L-iktar ħin li tirrilassa meta tkun fil-kxina, tħobb ħafna s-sajr. Ħafna. Ġibt l-imħabba ta' l-kxina minnaħa tal-mami. Għax il-mami tħobb ħafna l-kxina, speċjalment meta jaslu xi festi u hekk aħna l-għena tagħna, ġi Easter jew Miliet, nibdew nippreparaw għalihom. U speċjali bħala ġifieri nħobb insajjer il-ħelu. Jiena nħobb ħafna nsajjer il-ħelu kull meta fuq id-dom insomma. Stai ġibt lilna xi ħaġa. Vera, kellek xi ħaġa flimkien mal-kruħaw. Ġieli ġabilna, ngħidu l-verità ġieli ġabilna. X'inhu l-iktar ħaġa li tħobb jiġi l-issajjer, x'inhi? Inħobb il-kejkijiet, jiena. Jindok it-tea-cakes ġennuni, nsajjerhom u nikol biex ibiċċa minnhom ukoll, ġifieri biex nsajjer biss. Issa ovvjament li qed noqorbu għall-festival imma xortet tiekol il-ħelu jew qed toqgħod naqra żgħir attent, però ngħidlek il-verità naħseb l-istress u l-ġenn ġalni nikol ħafna ċokkolata. Isma, naf il-familja qalbek ħafna. Ħafna. Imma l-min tkun trid eżatt qabel ma titla' fuq l-istejġ, hemm xi persuna partikolari. Ħanajdlek, it-tfajla tiegħi qed tkun miegħi kullum kien u vera hekk noħu pjaċir li tkun miegħi nkun nixtieqha sal-inqas tarġa' miegħi fil-verità nsellmilha minn hawn il-kiem. U ommi wkoll, ġifieri jiena l-omm u t-tfajla tiegħi xi ħaġa li. Tqisek hija bħala mami żboj jiġifieri fil-verità, ħabba li close ħafna ma. Mela m'inhix, għalali, mela m'inhix. I mean, minn hemm connection u bond sabiħa mens bejn mami żboj fis-sens. Hemm bond tal-ġen bejni u bejn il-mami li nistgħu nitkellmu fuq kollox, fehmt jiġifieri. Aħna mami żboj tissapport ħana ħafna. Tuħu paċenzja bija. Tuħu paċenzja bija minni. Ek taħseb. Sanna ġanet fuq nas. Tuħu paċenzja bija. Tuħu paċenzja ħafna bija ommi u koll. Ma anka tfajla. Tuħu paċenzja ħafna bija. Kollox tajdila l-ommi. Kollox. Imma l-maġoranza. Ommi tkun tafhom l-affarijiet. Għax tindulla. Omela. Hemm xi ħaġa li ma tilix u tixtieq tajdila l-lum? Forsi għamil xi ħaġa meta kont żgħir? Le, ta' u le, mbagħad onesti, aħna ġbirek kamilna xi ħaġa tkellimniha. Le, m'għandix segreti minn dak it-tip. M'hemmx. M'hemmx għal affarijiet. Smajthom kollha l-kanzunetti li ħajħdu sem fil-Malti. Ma smajthomx kollha, però smajt biċċiet minnhom. Nemmen li hu festival versatili ħafna milli smajt, xi ħaġa sabiħa għax il-poplu jkollu xi għażelek jieħu pjaċir ukoll segwih. Nemmen li xi ħaġa sabiħa li jkun hemm stili differenti. U kollha tista' tgħid mill-ftit li bdejt nisma' għandhom potenzjal li narawhom hemmhekk ukoll. Kieku inti tal-ispettatur fil-finali s-sibt ħad tkun id-dar. Lil min tivvota barra l-kanzunetta tiegħek ikdbil hemmhekk u tgħidilniex. Ikdbilna u tfaħħa hawnhekk għajdilna dik il-kanzunetta li inti kieku tivvota. Importanti għattijaħ li mera ħriġ ġożmara xajni hekk. Imma waħda u mhux tiegħek importanti. Mhux hekk. L-imħalli nas. Kulħadd jew toġbu ma mhux tiegħek. Okej, kemm ġibtuni f'dilemma. M'għandhom hemmhekk dilemma, ta' m'hemmx kanzunetti jisimha. Aħna dawa tissaqsuna wara. Ukoll ħalli tkun. Insejt xi isim ma il-kanzunetta li verament. Iktab il-kantanta. Għan iktab il-kantanta. Mela, semmejti media soċjali, staw titlu għamek u kol, ta' The Multirovision Song Contest, u taraw u kol dak kollu anka stories tal-kantanti għafna affarijiet. U hemm l-Instagram stories u kol. Ekku. Mela, Melkim, ħajtfaħħa. Għal-moment, blenkjajt.
għal-ekna minnkom ħna. Grazzi, Malcolm. Malcolm, grazzi li ġejt. Grazzi li kom dejjem. Nawgurawlek ħafna affarijiet sbieħ, kemm fil-karriera, kemm fil-ħajja personali u mur u gost dell-avventura. Nirringrazzjakom. U kif qed ngħid il kulħadd, għatuna pjaċir dan l-ispettaklu kbir li se jkollna fi 17, 18 u 19 ta' frar di Malta Eurovision Song Contest. Aħna nkunu magħkom għada qabel l-aħbarijiet ma' aktar kantanti. Il-Malta Eurovision Song Contest 22 partecipant. Xi ħadd minnhom ser jirrappreżenta lil Malta fl-akbar show internazzjonali fl-Italja f'Mejju li ġej. U dan inkunu nafuh bejn il-ħamis 17 u s-sibt 19 ta' frar.